It-taqsima studju dwar il-poezija kosmopolitana tħares lejn l-attività poetika li kellna f'dawn l-aħħar snin biex ngħidlek mill-bidu ta' snin design jew minn nofs snin design sal-lum. Il-poezija Maltija għaddiet minn trasformazzjoni kbira fil-waqt li xorbot mit-tradizzjoni ta' qabel, mill-poeti moderni speċjalment, ħarset ukoll lejn il-poezija ġdida, ħarset lejn id-dinja ġdida tal-poezija internazzjonali u ridet toħloq il-lingwa l-ġdida tagħha. Naturalment hija lingwa ġdida sa ċertu punt, imma ċertament li meta tisma' poeżija ta' Nadia Mifsud, Claudia Rauci, Simon Ingwanet, Immanuel Mifsud, Henry Holland u poeti oħrajn, Norbert Buġeja, tisma' Maria Greganado, tista' tibqa' semmi għax hemm ħafna smijiet fil-verità. Tisma' li b'xi mod hemm ħoss ġdid, hemm lingwa ġdida, hemm perspettivi differenti. Naħseb li wieħed mill-elementi li żgur li ma tistax ma titkellimx fuq huwa fuq il-preżenza qawwija, importanti, imponenti kważi tal-poeti nisa. Illi llum il-ġurnata huma fost l-iktar poeti importanti fil-letteratura, fil-poeżija Maltija kontemporanja.